Għalija l-arti tal-fashion design tfisser iktar minn sempliċiment arti. Hija arti fejn inti qed toħloq xi ħaġa magħmula bl-idejn ukoll, xi ħaġa bbażata fuq il-qisin tal-persuna u hija xi ħaġa li inti qed tagħtiha l-ħajja wkoll minn sempliċement sketch qed toħloq esperjenzi, mumenti wkoll u emozzjonijiet. Normalment l-ewwel proċess fil-każ tiegħi jiena nibda insib l-inspirazzjoni, nagħmel ħafna riċerka. Jiena nibda milli nieħu ċertu color schemes biex nibda nagħqad l-sketches, nibda nara pereżempju x'kuluri qegħdin joħorġu mill-ispirazzjoni tiegħi. L-inspirations tiegħi jispirawni anke biex nikkrea ċertu silhouettes u ċertu kuluri wkoll. Once li dak il-proċess tal-sketching ikun lest, jiena nibda billi nuża software partikolari, nibda niddiżinja, jibdew joħorġu anke l-kuluri tal-inspirazzjoni tiegħi. Once li jiena nkun lestejt il-print li nkun nixtieq fuq is-software, nibagħtu għand kumpanija nkun nista' nipprintjah fuq any fabric li nkun nixtieq. Nibda anke noħroġ test pieces ta' drappijiet ibbażati fuq dawk il-prints biex jiena anke nkun nista' nara pereżempju kif ħajjiġi jidher fuq id-drapp. U dan huwa speċi jkun tipo xi ħaġa unika wkoll għax inkun iddiżinjajtu jiena, mhux xi ħaġa ma jkunx print li ħatarah kullimkien, xi ħaġa personali tiegħek. U tipo xi ħaġa wkoll ta' sodisfazzjon ukoll għax inti milli just sketch tkun ikkreajt il-print inti wkoll. U fil-verità għalija dik hija l-isbaħ fl-arti wkoll li dak li qed timmaġina tkun qed toħolqu wkoll. L-għażla ta' drapp normalment issir wara li nkun iddiżinjajt l-sketches għaliex pereżempju jekk inkun ikkrejajt ċertu sketch ta' ċertu libsa pereżempju biex toħroġ dak is-silhouette, id-drapp tittażlu wara. Biex inti id-drapp li tkun għażilt ikun jagħmel sens għall-libsa li tkun ħadd ikkreja għax mhux kull drapp jaqbel ma' kull disinn. Allura importanti li dejjem meta tmur anke biex tażel id-drappijiet l-ewwel tara x'jista' jsir, tara l-libsa jew pereżempju t-top kif ħajkun u mbagħad speċi niddeċiedi normalment wara. Minn sempliċiment pereżempju ritratt, jiena nista' noħloq graphic design fuq drapp u speċi jiena nkun jagħtu ukoll nikkrea xi ħaġa kompletament differenti u issa l-inspirazzjoni tiegħi issir iktar vasta mbagħad. Pereżempju xi forom jew geometric shapes, jekk inkun jagħt niddiżinja collection pereżempju jibdew ħirġin ċertu shapes, ċertu silhouettes u l-prints innifishom jinspirawni wkoll biex nikkrea ċertu silhouettes differenti. Wara dak il-proċess, jiena nibda l-proċess tal-ħjata. Bażikament, pereżempju meta nkun ħanaħdem fuq xi kollezzjoni, nieħu il-measurements jew inkella pereżempju nimxi ma' ċertu sizes kummerċjali u mbagħad nibda bil-pattern making. Nibda billi nieħu l-qisien tat-tul mix-shoulder għal waist. Mbagħad dak il-measurement inniżlu fil-pattern, però dejjem inħalli naqra mbagħad għall-ħjata. Inħalli dak in-naqra spazju biex ikolli seam allowance. Nagħmel line dritt minn fuq, nagħmel line dritt mal-waistline ukoll.
Mbagħad inkompli billi nibda nieħu il-horizontal measurements. Għandek mix-shoulder għal shoulder. Li f'dan il-każ huwa 15, però mbagħad fuq il-pattern peress li ħajjiġi kollox simmetriku jiena nħobb naħdem bi kwart. Jiġifieri kwart tal-measurements li għandi, però mbagħad għax-shoulder irrid nagħmilha division by 2. Għax ix-shoulder jekk ħanfassal nofs quddiem kemm għandi naħa jrid ikolli naħa oħra allura nagħmilha divided by 2. Qabel ma nieħu l-measurements tal-bast, irrid nieħu it-tul id-differenza li għandi bejn ix-shoulder u l-bust point biex insir naf fejn hija il-pożizzjoni tal-bast. Mbagħad nieħu l-measurement tal-bast. L-iktar parti wiesa' u normalment nagħmel kollox divided by 4 peress li qed naħdem fuq kwart tal-pattern. Sejjer fl-around waist, l-iktar parti dejqa tal-waist. Mbagħad nieħu l-wiesa tal-għonq u t-tul ukoll tal-għonq. Biex nagħti shape lill-armhole jiena nuża din ir-ruler partikolari għaliex toħroġ iktar ix-shape u l-kurvatura tal-gomma. U mbagħad biex nagħti x-shape lill-għonq nuża din ir-ruler differenti wkoll. Once li l-pattern mbagħad ikun lest, inżid dik in-naqra għal ħjata fuq il-pattern stess biex ikolli allowance għal xi inħit. Once li l-pattern ikun lest, mbagħad jibda tfassil ta' drab. Mbagħad il-faż li jmiss hija li tippinja l-pattern ma' drab. Wara li ppinjajna l-pattern ma' drab, nibdew naqtaw id-drab. Wara li naqta' u nfassal, nibda inħit fuq il-magna tal-ħjata u il-proċess mbagħad qisu speċi li l-libsa jew l-oġġett li nkun qed nagħmel ikun lest.
Għandek ġiex magni differenti, kull magna tagħmel għandha funzjoni differenti skont il-ħjata li tkun tixtieq. Pereżempju għandek magna tagħmel disinn mod għal drappijiet differenti u għandek magna oħra tuża iktar komuni, iktar biex tagħmel ħjata sempliċi. Ħafna mid-drabi jiena nispira ruħi ħafna mill-ambjent u min-natura, però għaldaqstant jiena nħobb ħafna naqgħad l-arkitettura u l-element tan-natura għaliex flimkien joħolqu ħafna forom u strutturi differenti. Jiena nfittex ukoll ċertu affarijiet li fihom struttura jew forsi xi element ġeometriku, xi shapes differenti, forom. U ħafna mid-drabi nħobb ukoll, pereżempju, naqqat ir-relazzjoni bejn in-natura u l-arkitettura wkoll għaliex narhom morru ħafna flimkien. L-aħħar kollezzjoni li kelli li hija ġwienaħ ħriġ ċertu elementi li fihom ħafna architectural details u għandhom ħafna geometrical details ukoll. Jiena minn ta' żgħira minn dejjem kont interessat fl-arti u minn ta' żgħira wkoll kont nħobb niddisinja l-ħwejjeġ. Meta temmejt l-istudji tiegħi fl-iskola sekondarja, jiena dħalt l-MCAST u bdejt ninnota, bdejt ngħid kemm nixtieq li kieku dak li niddisinja u impenġi nibda noħolqu. U l-imħabba tiegħi għall-ħjata hekk bdiet. Minn ġa sketch inspirajt ruħi u għedt min jaf kieku dak li niddisinja nkun nista' nagħmlu. Tant inħobb noħloq affarijiet differenti li jishom kollha jogħġbuni għaliex kull tip ta' drapp joħloq effetti differenti. U jishom hemm xi ħaġa siluett partikolari li vera jogħġobni għax kollha joħorġu ċertu emozzjoni u kollha joħorġu ċertu element u effett differenti. Bħalissa wasalt fl-istadju fejn nippinja l-keffa. Issa f'dan il-każ peress li hija libsa ta' okkażjoni, normalment il-keffa ssir bl-idejn minn taħt, però pereżempju jekk qed tikkrea xi ħaġa u anke pereżempju meta tħid in ġenerali, ħafna nies pereżempju jxellu qabel ma jħitu, però jiena minħobb nippinja qabel. U f'dan il-każ peress li hija libsa ta' okkażjoni, il-keffa dejjem issir bl-idej u minn taħt. U kemm jista' jkun li l-stitching ma jiġix jidher minn barra ħalli tkun tidher iktar pulita wkoll u anke ċertu structures u hekk joħorġu iktar għax inti ma jkollokx l-stitching hija titellef fuq barra wkoll. Naħdem ħafna bid-drapijiet differenti għaliex kull drapp għandu property differenti u skont dak li tkun qed tiddiżinja ħajoħloqlok l-effett li tkun qed tixtieq. Pereżempju nieħu gost ħafna naħdem bix-xifon meta nkun ħanagħmel xi ħaġa fl-erd, pereżempju xi kmiem jew xi dublett wiesa'
Mbagħad inħobb naħdem ħafna bil-crushed velvet għaliex pereżempju meta nkun nixtieq dik is-silhouette dejqa fitted il-velvet apparti id-dera tiegħu li hija vera tleq għandu dak l-effett, dak il-property li inti meta anke tħitu qed jikkrea xi ħaġa iktar form fitting, anke pereżempju jekk ħatamel libsa jew ħatamel top, għandu ħatoħroġ iktar il-forma tal-persuna. U mbagħad inħobb anke naħdem ħafna bil-crepe satin. Il-crepe satin inħobb naħdem ħafna bih ukoll għaliex huwa apparti il-materjal tiegħu u l-property jagħti ċertu structure għaliex pereżempju meta nkun naħdem xi ħaġa li ma tiġġebbiġ pereżempju huwa jagħti ċertu structure għaliex peress li huwa ma jiġġebbiġ il-property tiegħu u drab tiegħu jekk tagħmel ċertu cuts ħajoħroġ iktar l-structure. Dan it-tip ta' drap huwa organza peress li huwa ħafif, jiena ddeċidejt li l-kfief nagħmilhom bl-overlock. Dan it-tip ta' stitch jismu rolled hem jgħidulu u narah imur sabiħ ħafna dan it-tip ta' drap għax peress li huwa drap li jaqgħu u drap ħafif jikkrea ċertu moviment ukoll u anke jagħtik dik id-dera iktar flowy u rich. Naħseb l-iktar drap li nsib tipo bħala challenge huwa drap li jkun beaded. Pereżempju, għaliex meta tiġi biex tħitu, peress li jkun fih ħafna beads, tkun trid fejn tkun ħadd tkun trid toqgħod tneħħi l-beads kollha biex anke tevita anke li jinqasmulek il-labar u forsi anke xi materjali jkunu stretchy wkoll għaliex pereżempju jekk ikunu stretchy żejjed ġieli pereżempju meta jkollok print jaf forsi jew ma jaqbillekx il-pattern. Allura jisom dawk insibhom daqsxejn challenging ukoll. L-ewwel kollezzjoni li kont għamilt jisimha Gotarki, dik kont inspirat ħafna mill-arkitettura gotika. Il-prints huma inspirati wkoll mill-arkitettura u wkoll anke silhouettes. Għax kelli libsa partikolari wkoll kellha ħafna piegi u ħafna structural details li kienu anke jirriflettu il-forom tal-arkitettura u anke permezz tal-prints. Il-kollezzjoni l-oħra li jisimha Asrar li Pretak, dik kienet il-kollezzjoni inspirata mill-Caterpillars. Ħafna mill-ilbiesi huma prints li jiena kkrejajt ukoll mill-elementi u d-dettalji tal-Caterpillars għax anke ċertu kuluri wkoll kif ħarġu flimkien ispirawni ħafna u anke ċertu forum u structures tagħhom. U wara li għamilt dik il-kollezzjoni, mbagħad ħiriġt bil-collection ġwienaħ u wisa daqsxejn relatata ma' Asrar li Pretak għax il-collection Asrar li Pretak kienet qiegħda tiffoka fuq il-Caterpillars. Mbagħad ġwienaħ isa continuation mal-collection ta' qabel Asrar li Pretak għax fejn qabel kien kollox relatat mal-Caterpillars. U mbagħad fil-ġwienaħ bħal meta minn Caterpillar jiġi farfett.
Mbagħad speċi l-aħħar kollezzjoni l-ġwienaħ ġejt inspirat ħafna minn ġwienaħ differenti, anka silhouettes differenti, kuluri differenti. Meta normalment inkun ħanoħloq xi ħaġa għal persuna partikolari, jiena inżomm f'moħħi l-persuna, inżomm f'moħħi wkoll nara anke lilha x'joġobha, x'inspira, forsi tevita li tilbes ċertu affarijiet, allura jiena jkolli iktar idea ta' x'ix tixtieq, però mbagħad inħobb inżewwaq ukoll l-idejat tiegħi. L-iktar stadju ta' challenge li nsib hija fil-parti meta nkun qiegħed niddisinja. Għaliex f'moħħi nibda ngħid speċi nibda nippuxxa lili nnifsi biex inkun ħafna innovattiv, ma nibqax daqshekk fil-comfort zone tiegħi u fl-istess nibda ngħid imma tajt ħadd it-targetja ħafna nies pereżempju, allura nsibha bħala challenge biex dak li niddisinja irid nipprova naħseb lil minn just disin u nkun irid norqod ukoll ċertu target audience nara li speċi xogħli qiegħed jintlaqat minn ħafna nies differenti ta' kwalunkwe età wkoll. Jiena meta niġi biex niddisinja inħobb inżomm f'moħħi li ngħid dan il-prodott ħajintoġob minn nies, ħajintlibes. Dik hija part importanti ħafna għaliex inkun nixtieq ukoll li dak li niddisinja jiena il-fatt li qed nikkrea l-arti u l-fatt li qiegħed nikkrea esperjenza inkun nixtieq ukoll li fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm min jixtieq jilbishom dawn l-ilbiesi, allura hija importanti ħafna lija li nżomm f'moħħi li dak li niddisinja se jkun milbus għaliex nixtieq li l-arti li nikkrea tal-ħwejjeġ narhom fuq persuni differenti wkoll u dik għalija jkun l-ikbar sodisfazzjon. Il-qudiem nixtieq niftaħ studio u ħanut tiegħi u apparti minn hekk ukoll nixtieq nibda anke nipproduċi x-xogħol tiegħi b'mod iktar kummerċjali, anke forsi nikkrea website u forsi xogħol jkun magħruf minn barra minn Malta wkoll. Imma l-iktar dak nixtieq li speċi il-ħwejjeġ tiegħi nibda narahom iktar fis-suq Malti li nara l-kreazzjonijiet tiegħi milbusin fuq in-nies.